Ritmu Roots Festival huwa appuntament annwali li jiċċelebra tradizzjonijiet Maltin u Mediterranji, speċifikament l-Għana Maltija, organizzat minn Festivals Malta. Id-direttur artistiku Andrew Alamango enfasizza li hawn nuqqas ta' tarif dwar dan il-mezz ta' komunikazzjoni, għalkemm il-komunità lokali għadha teżisti. Naħseb hemm minn dejjem kien daqsxejn ta' stigma dwar l-għana u għalhekk qed nipprova ninforma n-nies sabiex almenu jitalmu daqsxejn japprezzaw, kunu jafu japprezzaw l-għana u bekk ikun hemm support għal komunità tal-għannejja, l-għannejja iltaqgħu. X'inhu huwa l-bżonn li tagħni u dak il-leħem minn fejn jiġi. Issa jien naħseb li n-nies għandhom xi jgħidu llum kulħadd fil-WhatsApp, imma jisna dbedna minn dik il-kultura u issa ovvjament qed nesperaw għal tradizzjonijiet oħra barranin li m'hemm xejn ħażin, jiġifieri pereżempju pop u ħafna stil tal-Eurovision pereżempju, però isna tagħna warrabnieh. Warmejnieh, fimt? Andrew Alamango sejjaħ bħala pożittiva ix-xejra ta' ġenerazzjoni ġdida li qiegħda terġa' tagħti l-ħajja lill-għana. Dawn l-aħħar sentejn għandna pereżempju kitarrista li se jdoq fil-festival huwa Carol ta' nofs il-lejl minħal Ormi, familja minħal Ormi, illi da wiret id-daq ta' missieru u ta' nannuh Carmelo Aquilini ta' nofs il-lejl. Forsi nisimgħu bija Marja li żammit li settanni għax talmet minant Mikil Kumbol Isgej, monna garax tiegħu u induna li di kellha talent u kellha l-interess li titgħallem l-għandna. U illum il-ġurnata Marjele fil-fatt qed tagħni mal-għannej u ħafna kuntesti ġodda. Il-festival din is-sena huwa tislima lil Franz Baldacchino l-Budaj, għannej maħbub kemm għall-għana, għall-poeżija u anke għat-talent li mhux ħafna jafu li kellu, l-arti. Fil-fatt f'waħda mis-serati se jintwera anke film fuq ħajja il-Budaj. Wieħed jista' jattendi wkoll għal serje ta' workshops ta' strumenti Maltin. Bħala parti mill-istess festival fil-ġlien tal-Argotti ser ikun hemm sfin u orkestra minn sqallija b'lezzjonijiet dwar diversi tipi ta' sfin jiġu Malma. Il-ġimgħa mbagħad tingħalaq bl-Għannejja u daqta prejjem mill-Kalabria, Kreta, Estonja u sqallija fost oħrajn.